Noel Azzopardi jinsab mixli li fl-ewwel ta' Jannar tal-2024 fi triq il-fidloqqhom ir-Rabat qatel lil Eric Borch li kellu arma tan-nar li spara l-arma f'distanza ta' inqas minn 200 metru minn żona abitata u li żamm armi u munizzjon maqfulin f'post sikur f'daru li tinsab fir-Rabat stess. Fil-ġurien li beda tnejn irid jiġi deċiż jekk kienx fi stat ta' ġenn meta wettaq ir-reat. Il-prosekuzzjoni bdiet tindirizza lill-ġurati fejn qalet li Azzopardi kien jaf x'qed jagħmel u xorta temm ħajjed Borch. Żiedet li qraba tal-vittma qalu lill-pulizija li huwa qallhom li l-akkużat kien ta' spiss isuq warah. Qalet li Azzopardi stess kien mar l-għassa mal-ġenituri tiegħu u qal li spara u qatel il-vittma u semmit li meta l-pulizija marru f'dar l-akkużat sabu 9 armi, 6 reġistrat fuq l-akkużat. Jekk il-ġurati jkonkludu li Azzopardi ma kienx fi stat ta' ġenn meta seħħ id-delitt, ikun irid isir il-ġuri li fih huwa jiġi akkużat bil-qtil ta' Borch. Raġel ta' 36 sena minn ħalaxa kien mixli l-kaġuna ġrieħ ħfief lil martu u lil bintu ta' 9 snin li marret ferraqhom waqt argument bejniethom. Matulu binhom ta' 4 snin mar jistaħba taħt is-sodda. Il-każ kien irrappurtat li taqsima tal-vjolenza domestika s-sebt minn mart l-akkużat. Il-qorti ordnat biex l-ismijiet tal-akkużat ma jixxandarx għal protezzjoni ta' familtu. Huwa kien mixlu wkoll b'inċident separat fejn beżża l-familja tiegħu u tafa' tazza u fl-ixkun lejn martu. L-akkużat ċaħat l-akkużi u nħeles mill-arrest b'depożitu ta' 1,000 euro, garanzija personali ta' 9,000 euro u numru ta' kundizzjonijiet. Mara rinunzjat l-akkużi kontra żewġa ta' 43 sena residenti s-Siġġiewi akkużat numru ta' reati seri ta' violenza domestika kontrija. Fejn ikkaġunala ġrieħ ħfief. Il-mara jahom żewġ tuliedu. Il-każi seħħew ix-xahar li għadda fir-residenza tal-koppja u skont l-akkużi r-raġel allegatament uża violenza fiżika, morali u psikoloġika kontra martu. Madankollu waqt is-seduta mart l-akkużat qalet li xtaqet tirrinunzja l-proċeduri kontra żewġa. Hija spjegat li kienet kelmet ma' binha ta' 20 sena kif ukoll ma' omma u missiera u li d-deċiżjoni tieħdet ukoll fid-dawl tal-istat ta' saħħa ta' żewġa li kien rikoverat l-isptar ftit jiem qabel. Il-qorti għamlet ċara diversi drabi li kienet ser titlef id-dritt tal-ordni ta' protezzjoni u offritilha aktar żmien biex taħsibha. Iżda l-mara insistiet li kienet ċerta mid-deċiżjoni tagħha il-qorti laqgħet it-talba tal-parti ċivili fl-aħjar interess tal-mara u tat-tfal u ddeċidiet li l-proċeduri ma jitkomplewx.